nixtieq infakkarkom illi dan huwa l-aħħar pontifikal li Monsignoris of Mario Grek qiegħed jiċċelebra f'jum il-festa ta' Santa Marija peress li ħajsejjer ikompli l-ħidma tiegħu fil-Vatikan. Ta' San Ġwan jiftaħ b'sentenza qawwija illi tolqot il-widna anke ta' min ma jemminx bil-qarabali u x'hekk is-soltu ngħidu. X'jgħid San Ġwan? Jgħid fil-bidu kienet il-kelma. Il-kelma kienet ma' Alla. Il-kelma kienet Alla. Kollox sar bija. Xejn ma sar mingħajrha. San Ġwan. Fi kliem ieħor, il-kelma hija kollox. Hija kollox. Imma eżistijaj, illum qegħdin ngħixu f'epoka imħawda għatieħ. Għax tlifna il-kelma. Tlifna l-kelma. Il-kelma Alla tilfet is-sens għalina l-bnedmin u l-bnedmin battlu kliemhom minn kull tifsira. Għal daqstant kliemna sar bla sens. Ejdu l-iftejn. X'jibqa' fih il-bniedem meta jarmej taħt riġleħ kliemu. Neħħilu l-kelma lill-bniedem u tista' titfnu. Ma nistgħux inkunu fi kriżi iktar wera għaliex meta l-bniedem jitlef il-kelma ikun tilef is-sens ta' ħafna affarijiet. Is-sens tal-limitu. Is-sens ta' drittijiet tiegħu, ta' dmirijiet tiegħu, saħansitra is-sens ta' dinjità tiegħu. Għaliex meta il-kelma tiddajjef ma tibqax ċara, preċiża, issir fluwida, jiddajfu ħafna affarijiet oħra. Per eżempju, nibdew nitħawdu ngħidu bniedem, x'tifhem bil-bniedem int? Ngħidu ħajja, x'nifhmu b'ħajja? Ngħidu familja, x'nifhmu bil-familja? Ngħidu ġejt komuni, x'nifhmu b'ġejt komuni? U l-bqija. Meta nibdew nilagħbu bil-kliem, inkunu inħottu il-qjan tal-ħajja. Għaliex jisfaxxew valuri kbar bħalma huma l-imħabba, s-sinċerità, l-onestà, il-modrija, il-ġustizzja. Sfortunatament illum taħsibha darbtejn jew tlieta jekk toqgħodx fuq il-kelma ta' dak li jkun darba ilu il-kelma kienet tfisser ħafna, kienet tfisser impenn. Il-kelma kienet tagħtik serħan il-moħħ, garanzija, ċertezza. Noqgħod fuq il-kelma tiegħek. Tantu hekk illi ma kinux jagħmlu ftejjejn bil-miktub, biżżejjed il-kelma. Imma llum dan kollu tar mar-rieħ. Saħansitra anke l-kelma imsaħħa bil-ġurament u x'qegħdin hawn. Tilfet il-qawwa tagħha bħal donnu l-kelma ġiet ifriżata u x'in naqbduha f'idejna ma jibqalna xejn ħlief qatra ilma. U fatt li kliemna sar irħejs wisq. Ir-ribas tal-kliem wassal biex hawn inflazzjoni tal-lingwaġġ. Illum is-suq tantu mifquh bil-kliem
li ftejt baqa kliem serju li verament għadu ginċidi fil-ħajja. Il-kliem tant sar ma jfisser xejn li bħal donnu wieħed għandu l-liċenzja li jgħid kollox u l-kontrarju ta' kollox fl-istess nifs. Timmaġinaw għadajn. U l-medja soċjali tejn f'dan il-proċess ta' degradazzjoni tal-kelma għaliex tat lok biex il-bniedem ivenven mhux biss dik li tissejjaħ fake news imma kliem baxx, oxxen, tajjejr, kalunjej, kliem aggressiv, violenti. Isu dak li jiswa llum huwa kemm wieħed kapaċi jwassal leħnu u għalhekk jiftaħ il-garġej, il-ħanxra u jgħajjar, ifieri u jipprova jaħraq lil dak u l-ieħor. U f'isem id-demokrazija allura ninsabu niżlejn b'ritmu maġġel fl-assurdità. F'dan il-qafas li jikxef kemm il-bniedem ma jafx jinqeda bil-kelma ħassieb Taljan dal-aħħar għalli il-bniedem ta' żmienna tilef il-memorja semantika. Juża kliem li ma jafx x'inhu. U għalhekk ikun insult jgħidan jekk il-bniedem tal-lum jissejjaħ Homo sapiens. Għax tant erġajna morna lura illi wieħed jista' jiddeskrivi lil bniedem kontemporanju Homo stupidus. Sfortunatament illum il-gidba saret parti mill-ordini tal-ġurnata. Hemm min juża l-gidba biex jiddefendi lilu nnifsu, hemm min jinqeda bil-gidba bħala għodda ta' gwerra. Isu l-gidba saret parti minn strateġija meta rridu nkissru lil xi ħadd jew lil xi ħud. Meta ma naqbilx ma' xi ħadd, meta l-għażla li tkun saret ma toġobnejx, allura nipprova naħtaf il-moħħ ta' ħaddieħor bil-gidba. U l-bniedem jaf li l-qerq u arma qawwija li tmermer, tħassar individwi, familji, gruppi u soċjetà. Barra minn hekk, mhux daqshekk rari li l-istess giddieb jispiċċa jemmen il-gideb tiegħu innifsu. U ħbib tiegħi, dan id-dnub jeżisti kullimkien, anke fil-Knisja. Anke fil-Knisja. Mhux taf xejn li s-soċjetà tal-lum ġiet deskritta bħala post-truth society. Illi fi kliem l-Oxford Dictionaries din is-soċjetà ta' wara l-verità hija soċjetà fejn il-fema pubblika ma sserraħx fuq il-fatti oġġettivi imma fuq l-emotions. Fuq dak li l-bniedem jimmaġina li hu fatwali u l-immaġinazzjoni tiegħu jagħmilha fatt. F'din il-kultura il-verità saret ta' importanza sekundarja, jekk mhux ukoll irrilevanti. Ħassieb ieħor fil-ktieb tiegħu li ħareġ milux post-truth jgħid li l-gidba hija għamla ta' kif wieħed jaħkem u jinfluwenza il-ħsieb tal-oħrajn. Għal-giddieb mhux importanti li jitwemmen imma li jkollu il-wiċċ li ma jgħidx il-verità.
li jawweġ il-fatti. Għal xejn wieħed jipprova jġiblu l-provi u x-xhieda dokumentata, xjentifika, għax it-tendenza hi li wieħed jaċċetta bħala fatt dak li jaqbel mal-mentalità, mal-valuri, mal-preġudizzji li wieħed ikollu f'qalbu u jiġi jaqgħu jqum jekk dak li qed jgħid jew li qed jasallu għandux fundament jew le. L-importanti għal-giddieb u li jitfa' it-tajn biex iħammeġ itfa' llum u itfa' għada xi ħaġa tibqa'. Hemm imbagħad dik li tissejjaħ il-gidba negattiva. Meta f'din il-kultura tal-gideb, partikolarment quddiem il-gidba kollettiva li toħloq l-illużjonijiet, wieħed jiskot għaliex is-sinċerità mhux biss mhijiex apprezzata, imma saħansitra xi drabi minnu sinċer jiġi penalizzat. U għalhekk wieħed jasal biex jiġħad il-verità meta ma jiddefendijiex. Fis-solennità tal-Assunta li qegħdin niċċelebraw illum, il-Knisja tfakkarna f'dak il-passaġġ tal-Vanġelu li għadu kif ixxandrilna fejn Ġesu ifaħħar lil Marija mhux tant għax hija l-omm li welditu, imma xi hija dejk li semet il-kelma u ħarsita. Infatti lil dik il-marra li minn qalb il-folla tgħidlu ħin il-ġewf li ġabek bis-sider li rdajt. Xi weġiba Ġesu? Jgħidilha imma iktar ħinja dawk li jisemew il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Marija ġiet intella s-sema bir-ruħ il-ġisem għax f'ħajjitha ħolqot spazju f'qalba fejn setet tħares, setet tindokra il-kelma tal-Alla. San Miljun il-Gbejr jikteb illi Marija l-ewwel nislet lil Ġesu fil-mentej tagħha. Imbagħad f'ġufa. U Sant Wistejn jgħallem illi Kristu huwa verità fil-ħsieb ta' Marija, Kristu huwa il-laħam fil-ġewf tagħha. U l-isqof ta' Ippona jkompli jgħid huwa aktar importanti, isimgħu din, li Marija kienet dixxieplu ta' Kristu milli kienet Ġesu. U fil-Vanġeli għandna diversi passaġġi li jikkonfermaw li l-Assunta kienet il-kustodja tal-kelma. Per eżempju, meta ir-raja marru Betlem jadoraw il-Ġesu u telqu, jgħidilna Luqa Marija min-naħa tagħha beqgħet tħares tikkostudixxi f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. U dakinhar illi Ġesu intilef fit-tempju u ġew lura d-dar, Luqa jarġa' jgħidilna ommu kienet tħares tikkostudixxi f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Xi fisser tħares il-kelma? Tkun kustodju tal-kelma. Ma jfissirx illi wieħed jimla il-Bibja bit-pinġija artistika, jiksija bid-deb u b'ħaġar prezzjuż, imbagħad ippoġġija fil-vitrina bħal dan taf kemm għandna Bibjej imżejnejn imma dik kelma mejta. Il-mużewijiet mimlijejn b'dawn. Imma kif jgħid il-Papa Franġisku, il-kelma ta' Alla inħarsuha meta niftħu qalbna għalija u dik il-kelma tinżel bħal żerrija f'qalbna meta infittxu it-tifsira tal-kelma fil-mument li qed ngħixu. Inħares il-kelma meta
nistħarreġ xirrit minna Alla dan il-moment u nikkonfrontaw ħajjitna mal-kelma tiegħu. Min ħares il-kelma eżistijaj, jitallem, jitkellem. Il-bniedem jitallem, jitkellem bis-sens skont kemm għandu ħila iħares il-kelma ta' Alla. Dan narawh fl-Assunta. Il-Papa Benedetto fl-enċiklika Alla huwa mħabba għandu passaġġ sabiħ ħafna, ara x'jgħid. Marija tant kienet dieħla u ħirġa fil-kelma, illi saret titkellem u taħseb bil-kelma talla. Il-kelma talla saret il-kelma tagħha u l-kelma tagħha toħroġ mill-kelma ta' Alla. Barra dan jidher l-ħsibijieta jixbħu l-ħsibijiet ta' Alla. Ir-rieda tagħha hija ħaġa waħda mar-rieda ta' Alla. Din idejk li tħares il-kelma. Għalhekk Marija ġiet assunta fis-sema għax hija Kristu, imma wkoll għax kienet il-ħarriesa tal-kelma ta' Alla. It-tluħ tagħha fis-sema bir-ruħ u l-ġisem jikkonferma mhux biss li l-kelma ta' Kristu ejta min joqgħod fuqha, Kristu jżomm kelmtu, imma jikkonferma wkoll li min ħares il-kelma ta' Alla qudiemu m'għandux il-baħ, il-vojt, imma għandu l-ħajja eterna. Dik li qatt ma qalet, dik li qatt ma bejtet f'qalba ebda kelma mħassra u lanqas ħassret ħajjet ħaddieħor bil-kliem tagħha stħaqilha li ma tarax it-taħsir fil-qabar. Dik li dejjem qalet kliem li jerfa' lill-bniedem fit-tmiem il-mixja tagħha fuq l-art ġiet merfuqa is-sema. Għalhekk eżistijaj. F'din il-kultura ta' kliem battal li jiffumenta l-inċertezzi u s-suspetti. Iktar u iktar dan iż-żmien drammatiku immarkat bi kriżi ekonomika u soċjali. Il-lejt ta' Kristu u lejt tal-Assunta qed jagħtuna messaġġ li l-kelma ta' Alla hija l-uniku kriterju ermeneutiku ta' żmien u l-istorja. L-uniku kriterju biex aħna ninterpretaw iż-żmien u l-istorja. L-Assunta qed tgħidilna li l-kliem tagħna l-bnedmin jibda jagħmel sens biss jekk iseħħ kif seħħ fil-każ tagħha kliemna jittieħed mill-kelma ta' Alla. Min jagħmilha mal-kelma ta' Alla huwa sinċer, ma jikdibx, ma joħloqx stejjer, ma jawwiċ il-fatti, ma jitħakx bħaddieħor, ma joffendejx, ma jnissilx inċertezzi. Imdakrin bil-kelma ta' Alla nevitaw ħafna taħsir soċjali. Hija l-kelma ta' Alla li tenna nibnu soċjetà aktar fraterna u solidali. Il-kelma li fil-bidu kienet ma' Alla, kienet Alla u kollox sar bija u xejn mingħajra tiggwidana biex nibnu iċ-ċiviltà tal-imħabba. Nitolbu għalhekk illum lill-Assunta tenna nintebħu kemm jista' jkun malajr li l-intelligenza razzjonali, intellettwali weħida mhix biżżejjed. Imma neħtieġu l-intelligenza tal-qalb li dik li tiddistingwi lill-bniedem. Alla biss jaf jimla il-qlub tagħna
u għalhekk nitalmu nitkellmu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.